Xeni xokkanti, qed jiddeskrivu s-sitwazzjoni dawk li qed jaraw bajnejhom il-ħerba li ħalliet il-maltempata fil-lvant tal-Libja. L-ixsma bl-ħajja ta' nies li qed jitkaxkru mal-kurrent tal-arar qawwi fuq l-art qed jindifnu f'boros tal-plastik f'dawk meqjusin bħala oqbra komuni tal-massa. Fil-jum tal-erba' n-numru ta' mejta fil-belt ta' Derna kawża ta' dan l-arar qawwi u li għandu qawwa ta' tsunami tela għal aktar minn 5300 persuna. Uffiċjali tal-Gvern Libjan qalu kif fis-sigħat li ġejjin dan in-numru mistenni jirdoppja kif it-tama li dawk mitlufa fl-ilmijiet jinstabu ħajjin minima. Aktar minn 10,000 persuna għadhom irrappurtati neqsin kawża tal-arar. Xeni xokkanti oħrajn kienu b'ritratti fuq il-medja soċjali minn diversi żoni fil-pajjiż ġar tagħna ta' nies fosthom tfal mitlufin u b'appell biex jinstabu. Permezz ta' intervista telefonika One News tkellem mal-isqof Sandro Overend Rigillo u li bħalissa jinsab il-Libja ftit kilometri l-bot minn fejn seħħet din it-traċedja. Ftit tal-ġimgħat l-isqof Malti nħatar mill-Papa Franġisku fost l-oħrajn bħala il-Vigarju Apostoliku ta' Bengazi u bħalissa anke l-Amministratur Apostoliku ta' Derna il-belt li ntlaqtet l-ar fil-maltemp. L-isqof li jinsab sigur fil-parroċċa li għajx fija iddeskriva s-sitwazzjoni xejn sabiħa b'toroq imkissrin, djar li tkaxkru mal-kurrent u bżoni miksijin tajn tifrik u karozzi maqlubin ma' kull imkien. Lissa ġifieri toroq imkissrin, komunikazzjonijiet lejn Derna ma rnexxilniex naqbdu għalissa l-internet spiċċa m'hemmx komunikazzjoni li xtaqna kieku mmorru lejn bejda aħna, però mħabba li t-toroq huma magħluqin, allura ma nistgħux niċċaqalqu minn hawn. Passjoni u emozzjoni kbira l-isqof Malti fil-Libja għalilna kif ix-xewqa tagħhom hija li bħalissa jkunu qrib dawk l-aktar fil-bżonn f'dawn il-mumenti deskritti bħala tal-waħx. Kif l-awtoritajiet jituna l-go ahead aħna mmorru rridu naraw mhux biss għall-insara biss imma anke għall-Libjani li dan huwa poplu b'qalbu fideh daw poplu b'qalbu fideh li l-bażi tal-ħajja tagħhom hija propju l-ħbiberija dan huwa poplu qalbu fideh illi għandu din il-pjaga issa li ġiet fuqu tal-uragan. Ġifieri aħna rridu nagħtu dik lit ta' ħbiberija u xekk. L-isqof sit jgħid kif kien hemm mijiet ta' nies li tilfu l-qraba tagħhom saħansitra dawk li tilfu l-ulied żgħar filwaqt li appella s-solidarjetà sħiħa minn kulħadd u annota kif Malta kienet waħda mill-pajjiżi li immedjatament bagħtet l-għajnuna tagħha permezz ta' kontinġent ta' 73 uffiċjal. Kien hemm raġel qed jitkellem u qal jien kelli l-mara u tfal tlifthom kollha ġifieri daw di sofferenza inimmaġinabbli, inkredibbli ġifieri għandhom sofferenzi kbar bħalissa, sofferenzi kbar ġifieri l-unika ħaġa li l-umanità tista' tagħmel għax di s-sofferenza anke tkun 100,000 kilometru bogħod, is-sofferenza tagħmel l-umanità għaqda waħda biex tagħti s-solidarjetà u l-viċinanza u x'hekk. Overend Rigillo mhuwiex l-unika isqof Malti fil-Libja kif id-djoċesi ta' Tripli titmexxa mill-isqof Awċi George Buġejja. Sa dan it-tant il-midja internazzjonali rrappurtat ukoll kif l-isptarijiet u l-kliniċi fil-lvant tal-Libja huma mifqujin bin-nies u kif dawn mhux qed ilaħqu mad-domanda.